Permezz tal-fiduċja tinbena relazzjoni fit-tul bejn il-banek u l-istituzzjonijiet finanzjarji u l-klijenti tagħhom. L-analista finanzjarju John Cassar-White jgħid li huwa l-obbligu ta' kull kumpanija finanzjarja li żżomm lill-klijent l-ewwel. Il-fiduċja hija xi ħaġa delikata ħafna malli xellifa tinkiser. U allura importanti ħafna illi u l-banek stess jammettuha din illi jiżviluppaw dak li jgħidulu relationship banking, li ma jfisser xejn ħlief illi il-bank u l-klient jibnu bejnietom relazzjoni fit-tul. Is-settur finanzjarju għandu b'mod volontarju jiftiem fuq kodiċi ta' etika. Jien naħseb wasal iż-żmien ukoll illi l-banek bejnietom u l-settur finanzjarju kull min ibih is-servizzi finanzjarji jiftemu bejnietom kodiċi ta' etika illi tkun volontarja. Jekk ma jaslux biex tkun volontarja, allura għandha tkun imposta. Veru jeżistu regolamenti, però kif semma Reno qabel illum anke l-Unjoni Ewropea qiegħda tippromovi ħafna id-drittijiet tal-konsumatur. Jien naħseb illi id-drittijiet tal-konsumatur finanzjarju għandhom jiġu enshrined f'kodiċi ta' etika, preferibbilment jaqblu fuq il-banek bejnietom, u dan il-kodiċi ta' etika għandu jkun magħruf mill-investituri kollha. U kompla jgħid li jekk ma jkunx hemm dan il-ftehim volontarju, l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji għandha tkun aktar riġida permezz ta' spezzjonijiet regolari. L-Avukat Reno Borg, ex-chairman ta' Banka Ewlieni Lokali, jgħid li s-settur finanzjarju għandu jkun responsabbli fl-obbligi tiegħu favur il-klijent u l-azzjonisti li jkunu investew flushom. Il-bank ukoll għandu l-obbligu kif semmejt inti lejn ix-shareholder għax min jinvesti il-flus irid jara li hu return fuq dawk il-flus li qed jinvesti ġo dak il-bank, u mbagħad ukoll il-bank għandu wkoll obbligu soċjali, għandu obbligu soċjali u ekonomiku illi jara illi ovvjament illi iħaddem il-bank tajjeb biex kax kif semma anke John il-banek huma l-pilastri tal-ekonomija. Reno Borg jisħaq li l-kumpaniji finanzjarji għandhom l-obbligu li jedukaw lill-klijent. Dawn l-istituzzjoni għandhom ukoll l-obbligu illi jedukaw lil min jinvesti. Jedukaw meta imur wiċċ magħhom u jispjegawlu bl-iktar mod trasparenti x'ikun qiegħed jagħmel fi kliem illi jifhem.